Il-kandidat Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Felix Gaja Busuttil, tkellem waqt avveniment politiku u teatrali fil-Belt Valletta imtella mill-ħbib tiegħu. B'numru sabiħ ta' kantanti u żaffina Maltin stabbiliti fix-xena lokali, flimkien martisti rinomati internazzjonalment minn Ruma taw l-appoġġ tagħhom għall-kandidatura tiegħu. Stqar li kull belt Ewropea għandha bini nazzjonali li jirrifletti l-ogħla simbolu kulturali tal-pajjiż, it-Teatru tal-Opra. Dan mhux f'pajjiżna u l-belt kapitali m'għandix dan il-preġju. Qal li jinsab id-dispjaċut li l-amministrazzjoni preċedenti ħasbet għall-bini ta' parlament li hu tajjeb għax jirrifletti d-demokrazija ta' pajjiżna imma nesit sit kulturali li qiegħed f'qalb kulħadd. Qal li jemmen li brida tajba u fondi allokati din il-ħolma ta' ħafna Maltin tista' ssir realtà. Semma li jeħtieġ ikollna vuċi artistika fil-parlamenti għax dawn jagħtu perspettiva unika, empatika u diversa u li 5,000 student ta' sfin flimkien mal-ġenituri tagħhom u l-għalliema ikollhom vuċi. Kull kantant, attur, direttur, artist viżiv, mudell, mużiċist, bandist, ħajjat, dawk li jaħdmu fil-karnival u l-ispettaturi li jiffrekwentaw it-teatru huma ta' importanza għat-tessut soċjali. Jeħtieġ li issa nibdew nitkellmu għad-drittijiet tal-artist. Tenna li għandna biex niftaħru l-pajjiż ċkejken bħal Malta għandu talenti kbar. Taħajr lill-gvern li ta' spinta kbira lill-kultura għal-livell qoli tal-MPO għal-ħolqien ta' Sfin Malta, Kor Malta u Teatru Malta u fondi kbar li ġew allokati għall-kultura u l-arti. U awgura lil Michela Paċ, ambaxxatriċi Awċija fil-Eurovision Song Contest, temm billi saħaq biex l-elettorat jivvota lil kandidati li tassew għandhom għal-qalbhom il-ġid ta' Malta u ta' Għawdex u fuq kollox lil min għandu Malta f'qalbu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.